Il-bilanċ bejn l-eżerċizzju u dieta bilanċjata. Faċli ngħiduha, iktar diffiċli biex inżommuha. Biss il-ħin ideali ta' kemm għandna nagħmlu eżerċizzju kuljum huwa ta' siegħa. Ritmu xi ftit diffiċli nżommuh fil-ħajja maġla li ngħixu. Iżda fuq il-faċċa tal-oħra tal-munita hemm l-importanza ta' dawn kollha għall-ħajja sana. Il-kampanja ċaqlaq issa daħlet fit-tieni sena tagħha, iddur skejjel primarji tal-gvern, knisja u privati. L-għan ewlieni huwa biex it-tfal jarfu jażlu x'ikel iridu jieklu u jevitaw ikel li jagħmel ħsara lil saħħithom. Il-kampanja ċaqlaq żaret il-primarja tas-Siġġiewi. Bl-entużjażmu ta' tfal u anke staff u għalliema fl-iskola jidħlu wkoll fl-ispirtu tal-programm animat li wassal aħjar il-messaġġ tal-kampanja. Jien iżjed li nħobb frott mandolin u larinġ, dan u fil-ħodu kull meta morand nanna nħobb nixrob il-larinġ. Jiena ommi tagħmilli larinġa kull jum u l-ġimgħa jiena nagħmel ara jien ommi tagħmilli ħuta. Jiena nilgħab il-futbol bħala goalkeeper, basketball u futbol. Jew water polo nagħmel. Permezz ta' lezzjonijiet animati, sfin u kodba kuluriti, il-messaġġ tal-kampanja ċaqlaq jista' jintlaħaq aħjar. B'kollox madwar 11,000 student u studenta fl-iskejjel primarji missu mal-kampanja ċaqlaq. Huma konxi jafu x'inhi differenza bej platros bit-tiġix u bil-ħaxix versus ċikkolata jew hamburger. Il-problema qiegħda kemm hija applikabbli, how applicable is the knowledge that they have fid-dinja tal-lum. Dik hija l-ikbar intop li qed insibu l-ħajja maġla, kulħadd jaf, distrazzjonijiet huma ħafna. Fil-fatt, dis-sena li qed nagħmlu bħala ċaqlaq qed niltaqgħu wkoll mal-ġenituri. Qed nagħmlu need finding workshops biex naraw x'inhuma l-intop li qed isibu fil-livell ta' household. Fi żjara li għamlet l-iskola ta' Siġġiewi, il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka tennit il-messaġġ li l-familja għandha tħares saħħitha, tiekol ikel li ma jagħmilx ħsara u tgħix stil ta' ħajja li tiżgura tfal li jkunu konxji minn dak li jridu jagħmlu biex jevitaw riski ta' mart marbuta mal-ikel li nieklu. Jiena minħobb nisfen naraħom minn fuq il-computer. Inti xi tħobb tiekol? Frott. Il-kampanja ċaqlaq se tkompli biżjarat fiktar skejjel u mistennija tifrex il-programm tagħha f'25 skola primarja oħra.